Bi gvern Laburista l-prezz li qed iħallas il-pajjiż huwa wieħed qares ħafna. Iddikjara dan il-kap nazzjonalista Adrian Delija f'intervista fuq ir-radju tal-Partit Nazzjonalista li kien żbaljat dwar bosta oqsma biex ikompli jaħab il-problemi interni li nkixfu wkoll fil-Kunsill Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista. Il-prezz li ħallas il-pajjiż ħajkun wieħed qares ħafna. Iżda xejn hu d-dikjarazzjoni negattiva ta' Adrian Delija hemm ir-rapport tal-Kummissjoni Ewropea li din il-ġimgħa reġgħet ikkonfermat li l-ekonomija ta' Malta kompli tikber b'mod b'saħħtu u sostenibbli. Mal-kummenti pożittivi tal-Kummissjoni Ewropea ingħaqdu wkoll esperti tal-Fond Monetarju Internazzjonali li kkonkludew li tkabbir ekonomiku ta' Malta kien fost l-aktar b'saħħtu fost il-pajjiżi Ewropej. Quddiem din l-analiżi pożittiva li qed jirċievi pajjiżna u l-ħidma tal-Gvern, Adrian Delija kellu jammetti li dawn ir-rapporti jdejquh. Għajmin rapport wara liħor, u onestament, jien ma nħux pjaċir meta nara daw ir-rapporti. Fl-intervista Adrian Delija kien skorrett meta tkellem dwar ir-raba direttiva kontra l-ħasil ta' flus. Qal li din id-direttiva mhux qiegħda tiġi implementata, meta ilha li bdiet tiġi implementata sa minn Diċembru tal-2017. U waħda minnhom pereżempju l-Fourth Anti-Money Laundering Directive, illi għadha ma ġietx implementata mill-Gvern. F'istqarrija l-Partit Laburista qal li minflok jippropona l-viżjoni tiegħu għall-pajjiż, il-Kap Nazzjonalista għadu m'għandunax bil-messaġġ konsistenti tal-poplu li ma jridx il min ikompli jitkellem u jaħdem kontra l-pajjiż. Minflok ikkonvinċa l-kumplament ta' sħabu li kien isejħilhom il-klikka biex jabbandunaw din l-idea inġar magħhom. Għadu ma femx li l-istess diskors jagħtik l-istess riżultati jekk mhux xar in-nota l-Partit Laburista. Żied li waqt li Adrian Delija akkuża lil dan il-gvern li ma jippjanax, ir-riżultati jitkellmu waħedhom dwar il-pjani u l-viżjoni ta' dan il-gvern. Sostna li jekk hawn xi ħadd li ma jippjanax u Adrian Delija nnifslu. Bla pjana l-partit tiegħu stess u bla pjana l-pajjiż. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.